365 February huwa l-isem ta' wirja li timmarka l-anniversarju tal-gwerra fl-Ukrajna, wirja li toħloq għarfien dwar ir-realtajiet tal-gwerra. Din il-wirja ġiet inawgurata l-ġimgħa filgħodu propju fil-ġurnata tal-anniversarju fejn is-Salesjani ta' Don Bosco l-Federazzjoni Nazzjonali tal-Past Pupils u ħbieb ta' Don Bosco flimkien ma' membri tal-komunità Ukrena f'Malta nedew il-wirja 365 February. Il-wirja tinkludi xogħlijiet artistiċi ta' artisti Ukreni mill-Federazzjoni Artist Support Ukraine u xogħlijiet oħra ta' artista Ukrena li tgħix f'Malta. Barra minn hekk intwera filmat li jirrakkonta l-istorja fittizja dwar kif il-ħajja ta' vlogger Ukrena inbidlet mill-lejl għan-nar minn bdiet il-gwerra. Dan il-filmat jesprimi dbatijiet il-poplu Ukren għaddej minnhom f'dawn il-momenti. F'diskors waqt l-inawgurazzjoni tal-wirja in-Nunzju Apostoliku għal Malta Monsignor Tajfaj esprima kemm il-Papa Franġisku jinsab qrib tal-poplu Ukren u stieden lil dawk preżenti biex quddiem l-indifferenza u l-ostilità ikunu minn tal-ewwel li adottaw l-attitudnijiet ta' paċi u mħabba. L-organizzaturi se jkunu qed ikomplu joħolqu għarfien fuq il-gwerra billi jesebixxu l-istess wirja fl-iskejjel u fi gruppi individwali madwar Malta, bil-possibilità li jsiru wkoll workshops u diskussjonijiet fuq il-valuri tal-paċi. 365 February se tibqa' miftuħa sa nhar il-Ħadd 26 ta' Frar u id-dħul huwa bla ħlas.